Fil-moddi, kull pajjiż tal-Unjoni Ewropea kellu l-fluss tiegħu. Illum, 16 pajjiż tal-Unjoni għandhom l-istess moneta, l-euro. 338 miljun ċittadin Ewropew huma iktar b'saħħithom flimkien permezz tal-euro. Iżda, min jieħu ħsieb l-euro? Il-Bank Ċentrali Ewropew u l-Bank Ċentrali tal-Pajjiżi taż-żona tal-euro. Huma joħorġu l-karti tal-euro? Il-Bank Ċentrali Ewropew jinsab fi Frankfurt, il-Ġermanja. Kull pajjiż għandu l-Bank Ċentrali tiegħu li normalment jinsab fil-Belt Kapitali. Il-karti tal-flus kollha juru twieqi jew bibien fuq in-naħa ta' quddiem, pontijiet fuq in-naħa ta' wara, uħut minnhom qotma oħrajn moderni. Billi l-karti tal-flus għandhom valur, nies kriminali jippruvaw jiffalsifikawhom. Iżda huwa faċli taraf jekk karta tal-euro tkunx tajba jew le, għandek tagħmel tliet affarijiet. Ħoss, ħares u mejjel. Mhuwiex diffiċli tiċċekkja l-karti tal-flus? Issa ejjew nagħtu daqqa tajn lejn il-muliti. Għandhom naħa Ewropea li turi mappa tal-Ewropa. U għandhom naħa nazzjonali li turi persuna, bini jew simbolu, il-kol magħrufin. Issa taf. Għalhekk ejja ħadd tilha fil-ġiri għall-euro. Aktar ma tkun taf dwar l-euro, aktar tirbaħ punti. Ilgħab online hawnhekk karti ġodda tal-euro.eu. L-euro, flusna.